u Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien Ġeremija qal: ma nismax ħlift qassis il-kotra, biża' madwari kollu. Ixluh, ħanixluh. Jgħidu saħansitra ħbibi kollha ifittxu l-qerda tiegħi. Għandu mnejn jitarrak u nelbuh, ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini, għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru, ma jagħmlu xejn. Jitħawdu bisħiħ, għax ħsiebhom ma jseħħx, għajb għalihom li ma jintesa' qatt. Int mulej tal-eżerċti li tġarrab il-ġust, li tara l-ġewwien u l-qalb, ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom, għax fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lill-mulej, faħru lill-mulej, għaliex ħajjet l-imsejken ħelisa minit il-ħżina. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: fil-kobor ta' tjobidek weġibni o Alla. Mimħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal ħuti u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa għal darek fnietni. It-tajjir ta' min jgħajjar lilek waqa' fuqi. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. Imma jillilek nitlob mulej, meta jogħġbok o Alla weġibni, fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda ta' salvazzjoni tiegħek. Weġibni mulej, għax mill-aħjar tjubitek dullejja fil-kobor tal-ħnina tiegħek. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu u talmu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla, għax jisma l-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imsajrin tiegħu, ifaħruh is-sema u l-art, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom. Fil-kobor ta' tjubitek mulej o Alla weġibni. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub, u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha, għax kollha dimbu. Kienet għadha ma waslitx il-liġi, id-dnub kien ġa fid-dinja, imma d-dnub ma kienx magħdud, la darba liġi ma kienx hemm. Madankollu il-mewt saltet ukoll minn Adam sa Mosè, imqar fuq dawk li ma waqgħux fid-dnub li kien waqa' fih Adam, li kien xbija ta' dak li kellu jiġi. Imma d-don mhuwiex bħal ħtija, għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa l-grazzja ta' Alla u id-dommoti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajl l-Alla. Qumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. L-ispirtu tal-verità jixet għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tiġdu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: la tibżewx bil-bnedmin għax xejn mhu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl, dak li ngħidilkom fid-dnejkom xandruh minn fuq il-bjut. U tibżewx minn dawk li joqtlu l-ġisem imma ma jistgħux joqtlu r-ruħ.
aktar ibżgħu minn dawk li jistgħu joqtlu kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ għasafar tal-bejt biex ħabba jinbiju u b'dan kollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr rieda ta' missierhom. Intom imbagħad sax-xagħar ta' raskom kollu hu magħdud, mela xejn la tibżgħu, intom aqwa minn ħafna għasafar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi, jien ukoll nistqar li jiena miegħu quddiem missierju fis-smawiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jiena wkoll niġħad lilu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-Mulej Tifħir. Kelma qasira għax illum għandna bitra pastorali, hawnhekk għandna kif qed fil-bidu tal-qudiesa il-bidu tad-diskors missjonarju. U forsi l-enfasi hija doppja. L-ewwel waħda illi wieħed għandu jagħmel ħiltu kollha biex ikun xut, biex ikun missjonarju, dak li tilkom fidintkom x'għandu minn fuq il-bejt. U t-tieni ħaġa hi li jekk aħna ħanagħmlu ta' missjonarji, Ġesu sejjer żgur jieħu ħsiebna kif jieħu ħsieb għasfur tal-bejt, kif jieħu ħsiebna jgħidilna li huwa proverbju kurrenti fid-dinja medju orjentali, għax-xara minn waħda ma tinteliflek. Sallum kif tafu Diċesità Għawdex nhar-l-Erbgħa tħabbar propju hawnhekk fejn qiegħed jien bħalissa illi ġie elett id-disa' isqof ta' Għawdex mill-1864 kemm inna dioċesi dan huwa id-disa' isqof ta' Għawdex. U għalhekk dalgħodu għandna littra pastorali li nkitbet fi l-okkażjoni minn Mario Grek li huwa l-isqof it-tmien isqof ta' Għawdex u li issa sejjer jieħu xogħol ħafna iktar u li ġewwa Ruma. Nilqgħu b'ħafna għoża u ferħ il-Dun Anton Tewma bħala l-isqof il-ġdid tagħna. Konna jiena nistennew li n-nunzju apostoliku jwassilna din l-aħbar sabiħa u żmien tagħna parir għalih f'dan is-saċerdot għandna mhux biss bniedem skont il-qalb ta' Alla imma wkoll skont il-qalb ta' din il-Knisja partikolari ta' Għawdex. Għalkemm huwa l-Papa Franġisku li sejjaħ il-Dun Anton biex ikun wieħed mis-suċċessuri tal-Apostli u bagħtu biex jindokra l-poplu ta' Alla f'din il-gżira ta' Għawdex, l-għażla saret mill-Ispirtu Santu. Wara proċess twil ta' discerniment li fih kienu msejħa għad ġmielu ta' isfijiet, saċerdoti, persuni konsagrati u anke laiċi, il-Papa seter jgħid li l-Ispirtu Santu u lilna derilna li nibatulkom lil Twani, l-Anton Tewma. Min dak li naf dwar Dun Anton, jgħidilna Monsignor Isqof, aħna nikkonfermaw dak qed jgħid hawnhekk, inħossni komdu niddeskrivi lill-Isqof elett bħala bniedem li jiddedika ħajtu għall-isem ta' Ġesu Kristu, kif għandna fl-Atti tal-Apostli. Din il-frażi misluta mill-Atti fil-Konċilju ta' Ġerusalemm qed ngħid kollox. Iddedika ħajtu għall-isem ta' Ġesu Kristu. M'għandi ebda dubju illi Dun Anton għandu qalb kbira li tfawwar bl-imħabba lejna l-koll, partikolarment lejn dawk li huma ċkejknin fis-sens wiesa tal-kelma. Nirrakkomandalkom bil-qawwa biex
tilqowh u tħobbuh għaliex huwa missierna. L-ikbar torur tal-isqof huwa meta jagħmel ħiltu kollha biex iħobb il-wliedu. Imma mbagħad l-imħabba tiġi rifjutata. Maż-żmien ħajkollu wkoll min waddablu l-ġebel, imma jien konvint illi l-isqof mhux se jgara ġebel lura u meta jintlaqat itfowlu intom il-balzmu u mhux il-qħal fuq il-ġerħat. Bħal Ġesu ma tinsaqat til dawk li bħal dik il-mara f'Betanja kunu kissru il-vażett tal-alabastru biż-żejt fuq tal-art pur u ferrewh fuq il-ġerħat. Nirrakmandalkom li tħarsu leh bl-għajnejn tal-fidi ubbidjenti għax jekk ma rridux li l-isqof jira fisem il-mulej ħlaf tiegħu wara l-ġid tagħkom iħaddam l-uffiċċju ta' tagħlim ta' tqaddis u ta' treġija. Dan ifisser li aħna rridu li jkollna isqof li mhux isqof. Ifisser idu persuna imlibsa bl-insinja episkopali imma mhux isqof. Il-komunjoni mal-isqof hija waħda mill-arterji ewlenin tad-djoċesi. Tinqata' din l-arterja u l-ġisem ikun fissju kbir. L-aħbar li Don Anton huwa id-disa' isqof ta' din id-djoċesi ta' Għawdex u anke Tiġbor Gżira ta' Kemuna ingħatat hawnhekk fejn qegħdin quddiem ix-xbija għażiża tal-Madonna ta' Pinu illi propju l-ġurnata ta' qabel it-tlieta waslet mir-restawr. Kif qegħdin taraw ħarġet xbija ġdida minħabba li kienet minsusa 5 darbiet tul is-snin se ġiet restawrata għax xbija oriġinali. Kienet xewqa tiegħi jgħid Monsinjur Isqof Mario Grech li din il-komunikazzjoni ssir fid-dar tal-Marija mhux il-Kurja kif soltu. Xtaqt li dan id-don jingħatalna waqt li l-Knisja tkun miġbura flimkien ma' Marija. Għax li liem mill-kuntest ta' Knisja li titlob il-barra mill-qafa spiritwali l-uffiċċju tal-isqof ftit jagħmel sens. Barra minn hekk miġburin quddiem il-Madonna ta' Pinu illi l-isqof bir-raġun kollu isejħilha it-trofew tal-Knisja f'Għawdex. Rid inqiegħed il-isqof il-ġdid taħt il-ħarsien matern ta' Marija. Permettuni nżid frażi kitbitha mara ta' ammiral Ingliż kienet Kattolika Annabel Kerr xi 140 sena ilu. Qalet hawnhekk sar Gozo stepping step to heaven. Tikteb fl-1891. Fimtu naħseb l-Ingliż, kulħadd tafu Ingliż. Gozo stepping step to heaven. Jiġifieri hawnhekk wara eqreb post għalina l-Awċin u l-Maltin biex naslu s-sema. Inkompli xejn l-isqof. Ridt inqiegħed l-isqof il-ġdid taħt il-ħarsien matern ta' Marija. Kif mill-inkwadru ta' Marija ma tedaqat tlissen il-kelma u l-istedina ejja, minn qalbi nawguralek Għażiż Don Anton li matul l-episkopat tiegħek taħraq il-sienek is-sejħela biex permezz ta' Marija naslu għand Ġesu. Għalhekk inħeġġiġkom biex tweżnuh illum u dejjem bit-talb ħerqan tagħkom u bil-penitenza li tagħmlu l-quddiem bil-penitenza li tagħmlu l-quddiem nagħtukom aktar tarif dwar il-konsagrazzjoni u l-ingress tal-isqof Monsinjur Anton Tewma. Mogħtija proprju hawnhekk nhar-l-erbgħa li għaddew 17 ta' Ġunju fis-Santuarju ta' Pinu, Mario Grech, amministratur apostoliku għal Għawdex. Jiena nemmen bħala wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art kull jidher u dak li ma jidhirx.
Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Nissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Nissel mhix magħmuna tirawada mal-missier u beħ sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu, Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bellu witz kont il-kolba mazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja ġej mill-missier u mill-lebel. Jum u weġġa' imkien mal-missier u mal-lebel u li tkellem fom il-profeti. Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda għal-mafra ta' dnubiet, nistenna l-qama mill-luwiet, ħajja ta' żmien li ġej ammen. Kif ġaqettilkom nirrepeti l-Vanġelu qed jistedinna nkunu l-kol kemm aħna missjonarji. Il-kelma li nafu ta' Alla nħabbru lill-oħrajn. Nitolbu għalhekk il-mulej biex ma nibżewx inħabbru din il-kelma u nafdaw ukoll fl-għajnuna tiegħu. Nitolbu għalhekk l-ewwel nett u b'mod partikolari dal-għodu għal Monsignor Anton Tewma biex immexxi mill-Ispirtu tiegħek ikompli jenna biex noħorġu mid-dawl u nersqu dejjem aktar għad-dawl tal-kelma tiegħek nitolbu. Kif tafu illum id-dinja kummerċjali, sena ma tantx għamlu kummerċ, imma id-dinja kummerċjali llum tiċċelebra jum il-missier. Jien naħseb għalija u għalikom li nemmnu jum il-missier wa kuljum, mhux hekk. Kuljum niftakru f'missieri li ilu mejjed 46 sena missieri, li mietżej ħafna, u intom minn għand il-missieriet la ħajjien niftakru fihom kuljum. Imma llum mod partikolari niftakar jiena b'mod speċjali f'missieri Anton li kif qedtilkom miet ta' eta żgħira ħafna, kont għadni naqqas qaddist jiena. Għall-missieriet tagħkom kollha mejtin li hawnhekk, imma b'mod speċjali jkom missieriet ħajjin. Iktar importanti għalikom, u dak ma rigawdu l-Alla, mintom tista' tkomplu taqdu l-missjoni. Għalhekk nitolbu għalikom speċjali biex anke fuq it-talima tal-Evanġelu missieriet ejnu ħalli jolidkom jikbru fil-fidi nisranija. Nitolbu. Nitolbu l-mulej biex tħares il-familji kollha tagħna, tberikhom biex tagħti l-għajnuna meħtieġa lill-morda u l-dawk li jduru bihom biex il-mulej jgħinu jingħaqdu mal-volontà tiegħu li jagħtihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Fl-aħħar nitolbu għal ħutna mejtin li qegħdin noffru għalihom l-qudiesa għall familja Refolo li talbiet nitolbu għalija b'mod speċjali li qiegħda l-bogħod ħafna Michigan. Nitolbu għalhekk għal ħutna l-mejtin kollha biex il-mulejja tihom imistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Mulej l-qattal b'dalodu qegħdin nagħmlulek int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li dolodu qsirin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew, saffulek qalbna mimlija b'imħabba kif joġob lilek. Bi Kristu Siedna, l-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżuħajr il-mulej għala tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq tas-sew. Mulej missier Qaddis għala ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien raddulek ħaj bi Kristu Siedna. U bit-twelid ġdid bħala bniedem, ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-nubiet tagħna. Wara bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tloħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier, fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin tennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bl-għeda Qaddis, Qaddis, Qaddis. U lej Alla tal-eżerċitu, smewjiet u l-ard, lija l-glorja tiegħek, użanna l-ola tas-smewjiet. Mbierek minn ġej fisem il-mulej, użanna l-ola tas-smewjiet. Dis tas-sew inti mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisew u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rakt il-ħaj, birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi li ġarat il-ħajr, birek tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' lejjem. Id-dem li jisċeret għalikom u għal-medin kollha għal-mafra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Sant jaqgħadna f'ġisew wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisew u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Bittaf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Marju, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, fl-erwieħ li qegħdin nofru għalihom dil-qudiesa, fl-erwieħ tal-familja Refolo u f'futna l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Martri u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u li nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiel, jinqades ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna għal ma nafu il-minuħati għalina, għadaħannix fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni. Eħlissa nitolbuk mulej minn kull denja, tina fit-tiegħu ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem niddu b'mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, intetti l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn id-nubiet tagħna. Iżda ħares lejn il-fijiet tal-Knisja tiegħek għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fiha anke tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
Għatu paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħi d-nubiet ta' dinja enna għalina. Ħaruf talla li tneħi d-nubiet ta' dinja enna għalina. Ħaruf talla li tneħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf tala danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għajt kelma waħda, ruħi tkun infejqa. dejn Awstrija Żejra konsagrota. Naqsama jew ma tkunx idux li adorazzjoni raġel kien hemm tnejn waħda f'kull kanċer.
Kif tafu għada hija il-festa għażiża tas-sejħa tal-Madonna ta' Pino. Kif qegħdin taraw warajna hawn il-kwadru oriġinali li għadu kemm ġie rrestawrat. Qegħdin taraw iż-żbuħija li ħarġet mill-kwadru li kien biżmien b'diversi passati ta' vernejġ, kwadru ta' 400 sena. U għalhekk kien nħass il-bżonn urġenti li jsir ir-restawr u għall-grazzi tal-hekk illum qegħdin narawh kollu sabiħ u imnaddaf. Min irid li kollu sem minn dan ir-restawr, aħna qegħdin nilqgħu id-donazzjonijiet tagħkom, nitolbu biss li id-donazzjonijiet ikunu f'envelope bl-isem u bl-indirizz tal-familja li qed toffri id-donazzjoni. Dan għaliex dawn l-ismijiet qegħdin jitniżlu kollha f'reġistru apposta biex imbagħad ikun ir-reġistru għal benefatturi li kull nhar ta' Sibt issir dejjem il-quddiesa għal bżonnijiet tagħhom kemm dawk mejtin kif ukoll ħajjin. Ħanejdilkom fil-qosor il-programm. Il-lejla nidħlu fil-lejliet il-festa u għalhekk fis-sitta jkun hawn il-għasar, imbagħad fis-6:30 ikun hawn quddiesa immexxija mill-isqof maħtur Mons Anton Tewma. Din tkun fis-6:30 il-lejla. Għada il-jum tal-festa il-quddies ikun b'dan il-mod. Filgħodu fil-5 ta' filgħodu, fis-6 ta' filgħodu, fis-7 imbagħad fid-9 ikollna l-pontifikal immexxi mit-tliet isqfijiet għawċin, l-isqof Mario Grek, l-isqof Anton Buġejja u l-isqof George Buġejja. Imbagħad wara l-pontifikal ikun hawn quddiesa oħra fil-11:30. Fil-għaxija imbagħad ikollna quddiesa oħra fis-6 u quddiesa oħra immexxija mill-Arċisqof ta' Malta dejjem jekk ma jkunx ħafna rieħ hemm il-ħsieb li jissir barra fuq it-suntier biex hekk kunu nistgħu nilqgħu aktar nies u dak il-ħinijiet ma jkunx hemm il-qawwa wisħana tax-xemx. Dan qed ħajsir għada fis-7:30 ta' filgħaxija. L-aħħar appell nħeġġukom biex min jista' jmur jagħti id-demm jagħmel dan dolodu fil-berġa tal-Gvern ġewwa x-Xewkija baqa' ħin sassija ta' wara nofsinhar. Mentri il-Maltin jistgħu jagħmlu dan fil-bank tad-demm fi Gwardamanġa u hemm ċans li jmorru jagħtu d-demm illum sas-6 ta' filgħaxija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Nitolbu. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Finatijek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Qabel ma mmorru ngħidu tliet affarijiet il-Madonna l-ewwel nett għall-isqof. Anton Tewma, imma kif ukoll għal Assis Mario Merċija li ġie ordnat nhar il-ġimgħa hawnhekk fil-pjazza qudiem is-Santwarju u għal tnejn oħra li ġew ordjati djakni. Niedhom flimkien quddiem il-Madonna qiegħda hawnhekk qrib tagħna. Flimkien. Sliema Marija, grazzi fija Verga il vostro Isa, vieni che flotta di Gesù. Adisa Maria Malla, cavalina di Dio, Sausia dall'Autarama. Sliema Alik Maria, grazie Biblia al Mulejmia. Verga il vostro Isa, vieni che flotta di Gesù. Adisa Maria Malla, cavalina di Dio, Sausia dall'Autarama. Sliema Alik Maria, grazie Biblia al Mulejmia.
Birka inti fost nisa, birek il-frott tal-ġifieri Jesús. Għaddisa għabjom Alla, nabalina mill-ibni, issa u fis-sieħa tal-mewt tagħna. Birikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ġurnata l-jaħat it-tajjeb il-kulħadd. Fiducia, ti piaga